għażla ta' pajjiżna fejn il-volontarjat pajjiż jekk ma jkunx pajjiżna attwalment pajjiżna jista' jgħid ma jkunx l-istess. Il-gvern qed jirrikonoxxi dan il-fatt b'numru ta' inizjattivi li qed isiru bil-għan li l-għaqdiet tal-volontarjat ikun jistgħu jiksbu aktar faċilitajiet biex jaħdmu b'mod effettiv fis-soċjetà Maltija. Il-ħidma qed titwettaq fuq diversi livelli hija xhieda ta' dan u l-Ministeru li mmexxijina flimkien mal-Ministeru tal-kollega tiegħi l-Onorevoli Nadalli illum qed niċċelebraw bil-ftuħ uffiċjali ta' dan il-ħabb għall-għaqdiet volontarji tat-Tramuntana. Dan il-ħabb qed jinfetaħ f'dan il-post mhux kombinazzjoni, iżda dan qed isir wara li l-management taċ-ċentru LEAP avviċina lill-Kunsill Malti għall-għaqdiet volontarji biex jesplora il-possibilità biex issir aktar ħidma miqrib fir-reġjun tat-Tramuntana. Wara diskussjoni ġie stabbilit li wieħed mill-ħabs għall-għaqdiet volontarji ikun miftuħ attiv ħafna u allura jkombina tajjeb mal-ispirtu li nimxu ħafna iktar il-qudiem u li fil-fatt qiegħed jaħdem ma' diversi entitajiet, NGOs u stakeholders biex ikun jista' joħloq aktar opportunitajiet li jindirizzaw il-bżonnijiet preżenti tar-reġjun. Ta' persuni ġejjin minn nazzjonijiet differenti illi allura jaħdmu flimkien dan iċ-ċentru. Il-ħidma mwettqa miċ-ċentru li tal-Awra hija ħidma li tikkomplementa l-iskop ta' dan il-ħabb. Permezz ta' kollaborazzjoni ma' diversi entitajiet, il-management ta' dan iċ-ċentru li qed jaħdem il-qrib biex jistabbilixxi numru ta' inizjattivi flimkien mal-Konsilli Lokali tat-Tramuntana u mar-Reġjun biex bekk jinħolqu proġetti ta' taħriġ u empowerment fil-komunità. Il-community worker taċ-ċentru LEAP qed tmur ukoll fit-toroq tar-reġjun bil-għan li tiltaqa' ma' persuni differenti u biex fejn ikun hemm bżonn tirreferi lil persuni fis-servizzi li jeżistu. Permezz tal-community worker qed inkunu f'pożizzjoni li niskopru realtajiet varji li qed jiftħulna għajnejna biex bekk inkunu nistgħu flimkien mal-NGOs, kunsill lokali u entitajiet oħrajn naħdmu biex jinħolqu proġetti u inizjattivi li jindirizzaw ir-realtajiet preżenti. Din il-ħidma qed twassal biex nutilizzaw is-sem ta' min verament irid joħloq differenza pożittiva fil-komunitajiet tagħna. Il-proġett LEAP li jaqa' taħt ir-responsabilità tal-Ministeru tiegħi qed ukoll joffri numru ta' opportunitajiet oħrajn illi diversi entitajiet inklużi dawk volontarji. Fil-fatt, numru ta' persuni li preżentament mhux qed jaħdmu ġew mogħtija l-opportunità li jaħdmu xogħol ma' dawn l-organizzazzjonijiet. Din l-opportunità, apparti l-fatt li qed tipprovdi ċans li dawn il-persuni li jitalmu waqt il-ħidma tagħhom qed toffri ċans ukoll biex l-għaqdiet volontarji igawdu minn għajnuna addizzjonali fil-ħidma tagħhom. Apparti dan, l-istess għajnuna l-għaqdiet volontarji li qed jipparteċipaw f'din l-inizjattiva qed igawdu minn għajnuna addizzjonali finanzjarja marbuta ma' kull benefiċjarju li qed ikun assenjat magħhom. Dawn huma biss eżempji prattiċi li qed ikunu implementati fi żmien preżenti. Aħna qegħdin inħarsu l-qudiem biex nifaċilitaw aktar opportunitajiet biex matul il-ġimgħat u x-xhur li ġejjin biex inkunu nistgħu noħolqu aktar ġid. Permezz tat-tnedija tal-ħabb għall-għaqdiet volontarji f'dan il-post diġà bdew negozjati biex bejn entitajiet biex din il-faċilità tkun tista' toffri fost oħrajn taħriġ foqsma varji lill-membri tal-komunità. Dan hu dak li aħna rridu li l-inizjattivi tagħna jkunu xpru għal aktar ċittadinanza attiva. Irridu nieħdu aktar persuni u nagħmluha ħafna aktar faċli biex il-parteċipazzjoni attiva tkun faċilitata mod kreattiv u b'impenn. Is-sinerġija bejn iċ-ċentru LEAP tal-Awra, il-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat, il-stakeholders li huma interessati li jkontribwixxu favur komunità aktar saħħitha, għandha tkun riċetta importanti biex flimkien inkomplu naħdmu favur soċjetà ġusta.
Nixtieq l-okkażjoni nirringrazzja lill-Ministeri kollha li qed jikkollaboraw biex din il-ħidma tkun imwettqa bl-aħjar mod possibbli. Nirringrazzja wkoll lill-volontiera kollha li qed jallokaw il-ħin prezzjuż tagħhom favur kawżi differenti. Nawgura li din il-ħidma tkompli tħalli aktar u aktar frott. Nirringrazzjahom. Skandalo ngħid insomma semmiżi fis-smijiet għaliex aħjar ngħid grazzi lil kulħadd, jiena kuntenta ħafna llum illi aħna ċ-ċentru tal-belt u l-iskop tagħna huwa wkoll illi niftħu ieħor fil-naħa ta' isfel ta' Malta. Kif inhu l-logo tal-Consill Servicing Voluntary Organizations to be of service to the community. U aħna dak huwa lan tagħna illi nkunu ta' servizz għall komunitajiet tagħna. Il-Gvern ix-xogħol tiegħu parti minnu huwa illi itejjeb il-ħajja tan-nies u bliema mod iżjed bażiku ħanejtek illi nistgħu ntejbu il-ħajja tan-nies milli għandek is-settur volontarjat illi mill-esperjenza tiegħu, mill-expertise tiegħu, qiegħed jagħti xi ħaġa lura lill-komunità, lis-soċjetà tagħna. U allura l-Gvern huwa d-dover tiegħu illi dawn in-nies li jagħtu ħafna ħin, jagħtu xi kultant ħajjithom għal qasam partikolari biex itejbu l-ħajja tan-nies l-inqas li jista' jagħmel il-Gvern huwa li jagħtihom is-sapport kollu li jista' jagħti. Mhux biss finanzjarju, għax fil-budget ukoll rġajna żidna l-vot għal dan is-settur, però jiena nieħu gost ħafna naħdem mal-kollegi tiegħu f'dak li ngħidulu joined up government. Jiena ma naqbilx mal-frontieri, għax meta tibni il-frontieri esperjenzi ta' ħsibijiet aktar ħajkunaw enrichment, aktar ħajkunaw rikkezza ta' idejat illi nistgħu nużawhom sabiex intejbu is-servizzi tagħna. Għalhekk jiena nawgura illi nkomplu nsaħħu dan ix-xogħol illi qegħdin nagħmlu flimkien illi nkomplu naħdmu biex issa ma ndumux ħafna ma niftħu iċ-ċentru li ieħor fin-naħa ta' isfel ta' Malta. U ejjew bl-idejat tagħkom. Aħna il-bib tagħna dejjem miftuħ, ħalli fejn nistgħu nagħmlu ġdid, fejn nistgħu ntejbu dak li għandna ntejbu. U fejn nistgħu naħdmu flimkien. Aħna qegħdin hawnhekk biex inservu u jiena ngħid f'liema livell aħjar li nservek mhux fil-livell tal-volontarjat. Grazzi.